mit-teżori li għandna f'dil Biblioteka Nazzjonali tagħna huma appuntu hawnhekk qed taraw xi ftit eżempji hemm diversi oħrajn. Dawk illi teknikament ngħidulhom decorative binding. Jiġifieri dana fis-seklu 17, speċjalment fis-seklu 18, kellek il-moda ħanajdu hekk illi l-kodba jkunu personalizzati. Il-kodba meta jkunu stampati ma kinux joħorġu bound illum tmur fil-ħanut u tixtri l-ktieb bindjat lest. Fl-antik ma kienx hekk, fl-antik kont tixtri l-ktieb u mbagħad inti tagħmillu il-legatura kif jogħġob kif jidhirlek inti. Li għandna hawnhekk hija sample ta' legatura sabiħa naturalment huma kodba illi kienu proprjetà ta' nies importanti, ta' grammastri, ta' mexxejja, eċetera, u allura ħafna mill-kodba tagħhom kien ikollhom dan it-tip ta' legatura. Biex nieħdu ftit idea, hawnhekk qed naraw tlieta. Mill-ewwel tinduna ta' min kienu dawn illa li għandek l-arma, il-coat of arms tal-proprjetarju tal-appuntu tal-ktieb. Grammastru Perellos, Grammastru Pinto u dana li huwa tassew wieħed mill-isbaħ eżempji li għandna f'dil biblioteka ktieb li kien jappartieni lill-Grammastru De Rohan. Għandna diversi dawn huma teżori tal-arti, jiġifieri mhux biss qed nitkellmu hawnhekk dwar il-valur tal-ktieb fih innifsu, imma l-element artistiku illi kien jidħol fil-ktieb. Hemm diversi minnhom dawna, barra tal-Grammastri pereżempju hawnhekk għandna żewġ eżempji ta' kodba illi kienu proprjetà tal-Kardinal Portocarrero. Il-Kardinal Portocarrero kien wieħed mill-fundaturi ta' dil-biblioteka illa li il-kollezzjoni tiegħu sabet ruħ hawnhekk. U hawnhekk għandna żewġ eżempji mill-kollezzjoni tiegħu illi għadhom jeżistu f'dil biblioteka. Eżempju oħrajn, hawnhekk ktieb ieħor bl-arma tal-Grammastru ta' De Rohan nafu li kien bniedem kolt, bniedem ta' ċertu, bniedem istruit, bniedem ta' ċertu interessi kulturali u għandek numru allura ta' kodba tiegħu illi spiċċaw hawnhekk wara mewtu u li għandek allura id-dekorazzjoni l-arma tiegħu eċċetera. Il-ktieb illi jidher din-naħa mhuwiex ta' Grammastru, ma kienx jappartieni lill-membru tal-ordni, imma għandek l-arma reali Spanjola. U allura hemmhekk għandek l-arma Spanjola flimkien ma' dettal rik ħafna wieħed jinnota anke fuq l-edging hawnhekk ikollok dik it-tip ta' dekorazzjoni, ngħidula gold tooling, jiġifieri inti għandek il-ġilda u mbagħad għandek naturalment kollox bl-idej dik id-dekorazzjoni magħmula bid-deb fil-ġilda. Kollezzjoni oħra żgħira interessanti ħafna fil-biblioteka tagħna li għandna li nkunu kburin minnha hija dit-tip ta' dekorazzjoni illi qegħdin taraw hawnhekk. Hawnhekk għandna dawn il-ħames kodba. Fil-każ ta' dan m'għandux binding li huwa dekorattiv imma għandu l-edges tiegħu. Jiġifieri hawnhekk it-trufijiet tiegħu huma litteralment ippitturati. Jiġifieri għandek id-deb, ħafna drabi kienu jagħtu id-deb, imbagħad fuq dik is-saf ta' deb kienu litteralment ipittru it-tarf sewwa. Ħafna drabi għandek it-tlet titruf hekk, jiġifieri għandek il-parti ta' fuq tal-ktieb u ż-żewġ partijiet tal-ġnub u l-parti t'isfel ukoll. L-istess qed nitkellmu hawnhekk fuq element artistiku fil-kodba u għandek tipi differenti. Jekk nistgħu naraw dal-eżempju, mhux biss għandek xena pitturata hawnhekk, imma għandek ukoll motto, għandek ukoll ħafna drabi kien ikun xi motto, xi kitba li għandha x'taqsam mal-familja tal-proprjetarju tal-ktieb. Għandek il-ktieb hawnhekk bħala xogħol tal-arti, bħala wieħed mill-manifestazzjoni ta' artistiċi barokki f'dal każ li kellek Malta fil-perjodu tas-seklu 18.